Attività mhux tas-soltu fil-Belt Valletta li żgur mhux se tkun tal-aħħar. Fi Pjazza San George tnediet l-ewwel edizzjoni tal-Beach Volleyball in the City, attività sinonima fi bliet kapitali internazzjonali. F'parti minn Pjazza San George intrama kort tal-volleyball temporanjament mimli b'50 tunnellata ta' ramel. Għal 60 sħaħ l-attrazzjoni innovattiva fil-Belt Kapitali se tospita kampjonat nazzjonali ta' beach volleyball. Jonathan Katkuti, wieħed mill-organizzaturi, tkellem dwar is-sinifikat ta' din l-inizjattiva fil-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura, bit-tim tal-volleyball tal-Belt Valletta u maċ-Champions Renjanti ta' Malta. Huwa turnament organizzat mill-Malta Volleyball Association, huwa turnament uffiċjali u ħajkun l-ikbar wieħed ukoll ta' das-sajf. Saru żewġ qualifiers bir-Zebbuġa dal-aħħar ġimagħtejn u l-aqwa 600 tal-irġiel u tan-nisa rebħu il-pass biex ngħidu hekk sabiex jipparteċipaw f'dan it-turnament li qed isir fil-għaxijiet kif ukoll fil-weekend kollu. Iżda l-pubbliku jista' wkoll jipparteċipa f'din l-attività u jagħti daqqa ta' ballun stess. M'għandux ikun avveniment biss għall-plejers li jafu l-logħba jabu l-logħba, m'għandu jkun avveniment għal kulħadd għax ġibnieh qalb in-nies. Fil-fatt fil-għodijiet qed ikun hemm il-jalġda hit the target challenge fejn għandek nies li jkunu għaddejjin għandhom ċans jolqtu it-targets. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef qal li huwa sodisfatt li attivitajiet bħal dawn qegħdin jintużaw biex jippromovu l-attività fiżika u jinkoraġġixxu lin-nies jipparteċipaw fl-isport. Nemmnu ħafna li l-spazji pubbliċi mhux biss iridu ntuhom lura lin-nies, imma nippruvaw noħolqu attrazzjonijiet kif in-nies tiċċaqla, kif in-nies fuq kollox tieħu gost. U allura l-interattività mal-isport popolari ħafna tal-volleyball ħassejnija bħala innovazzjoni importanti ħafna, anke bħala introduzzjoni x'din ma se tkun l-ewwel darba li fi pjazza ewlenin ikollna forum differenti ta' sport. Allura bdejna minn das-sajf ukoll. Intant waqt din l-attività Valletta 2018 qiegħda tqassam fl-ixkan tax-xorb lill-pubbliku biex tagħmel tajjeb għas-sħana li qed tikkarga fil-Gżejjer Maltin. L-attività ser tibqa' għaddejja sal-Ħadd li ġej.